B'investiment ta' €500,000 il-Malta Drone Center se jibda jħarreġ operaturi ta' drones sabiex ikompli jinċentiva aktar dan is-settur emerġenti biljonarju. Dan tħabbar f'konferenza tal-Gvern bis-sem tal-Malta Enterprise u Transport Malta fejn fiha ġie spjegat kif dan il-mod pajjiżna qed jaħseb għal futur sabiex jikkapitalizza minn fuq l-industrija tal-avjazzjoni li bħalissa minħabba l-pandemija tinsab qarkub teha. Permezz ta' dan l-investiment il-Malta Drone Center issa ser ikun jista' jimpjega 10 tekniċi u enġiniera sabiex jgħinu fit-taħriġ. Dwar dan huwa news tkellem mal-Kaptan Charles Patch minn Transport Malta hekk kif spjega l-importanza tat-taħriġ f'dan il-qasam ta' drones u li jifforma parti mill-industrija tal-avjazzjoni. Importanti ħafna. Dana qed ittir fl-ispazju tal-ajru drone jista' jaħrab, jista' jersaq lejn l-ajruport, jista' jersaq lejn nies, jista' jmur fuq postijiet li huma essenzjali għal Malta. L-avjazzjoni hija regolata ħafna, kull aspetti huwa regolat. Intant waqt il-konferenza l-Malta Enterprise iffirmat ftehim mad-direttur tal-Ground tal-Ħibs sabiex dan jibda jintuża għal taħriġ mill-Malta Drone Center. Il-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli, Miriam Dalli, li hija responsabbli mill-Malta Enterprise, qalet li permezz ta' dan il-ftehim kumpaniji futuri jistgħu jimirħu f'din in-niċċa f'pajjiżna madankollu dan biss huwa l-ewwel pass. Aħna ma nista' nieqfu hawnhekk, ġifieri triq il qudiem hija li nkomplu nimirħu aktar f'din l-industrija u anke f'industriji oħra. Irridu industriji li għandhom valur miżjud, irridu industri li wkoll joħolqu aktar impjiegi f'pajjiżna. Dik hija l-filosofija tagħna, dik hija l-politika li qegħdin naħdmu fuqha u li se nkomplu naħdmu fuqha fix-xhur u snin li ġejjin. Brabta ma' dan l-investiment Transport Malta ċertifikat il-Ground tal-Ħibs skont ir-regoli tal-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għas-Sigurtà tal-Avjazzjoni l-EASA fil-waqt li ħarġet l-liċenzja lil Malta Drone Center biex ikun jista' jopera bħala akkademja. Il-Ministru tat-Trasporti Imbogħ tenna sodisfazzjon tiegħu anke għas-sinerġija bejn l-entitajiet tal-Gvern li għamluha aktar faċli sabiex jattiraw investimenti ta' dan it-tip f'pajjiżna. Sabiħ huwa l-regolatur f'dal każ Transport Malta imma anke il-Malta Enterprise li tassisti l-kumpaniji jaħdmu flimkien. Għaliex importanti li nirregolaw, importanti li jkun hemm bilanċ bejn l-importanza tal-industrija imma ir-rispett lejn ċittadin. Fl-istess ħin qed naraw niċċa li tista' tibqa' toħloq impjiegi ta' kwalità u anke industrija li tista' tikber b'mod sostanzjali.